It-traffiku jibqa' l-akbar tħassib ewlieni fost il-poplu Malti u Għawċi. Dan ħareġ evidenti minn stħarriġ imwettaq mill-ġurnal Times of Malta kif kemm votanti laburisti kif ukoll dawk nazzjonalisti insistow illi ma jfilħux aktar bil-konġestjoni ta' traffiku kontinwu li qed ikollna fil-pajjiż. Kważi nofs il-parteċipanti spjegaw li traffiku, in-nuqqas ta' parkeġġ u l-kundizzjoni ta' trasport pubbliku huma l-aktar affarijiet li qed ikidduhom minn jum għal ieħor. Dan ifisser illi fl-aħħar 13-il sena ta' amministrazzjoni ta' Gvern Laburista meta kien 4 ministri ta' trasport minflok li sfida taffit din il-kriżi komplet tiżdied. Bil-Prim Ministru Robert Abela jgħid li l-proġett ta' trasport tal-massa se jibdew jaħdmu fuqu wara l-elezzjoni ġenerali. Qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2022 l-istess gvern kien preżenta b'ħafna pompa il-pjan tal-Malta Metro, pjan li l-Labor 4 snin wara beda jgħid il mhux se jaħdem fuqu. Sussegwentament kellem fuq trasport tal-massa fid-dokument tal-Viżjoni 2050 fejn sempliċement qal li se jkunu qed iħabbruh fil-ġimgħat segwenti. U issa mal-ġurnalisti l-istess Abela sostna li qed jissoktaw l-istudji u se jkunu qed iħabbru il-pjan wara l-elezzjoni ġenerali madankollu lanqas din tal-aħħar ma nafu meta ġejja. Fuq livell nazzjonali bħala tħassib hemm ukoll l-iżvilupp eżaġerat u l-kostruzzjoni flimkien mal-immigrazzjoni. Dan fil-waqt illi bħala individwi hija ċara illi n-nies għadhom itħossu l-pis tal-ulli tal-ħajja u żieda fil-prezzijiet segwit mill-prezzijiet tal-kera tal-proprjetà. L-akbar tħassib għaż-żgħażagħ ta' bejn is-16 u l-24 sena huwa l-kostruzzjoni kif ukoll it-traffiku u l-prezzijiet tal-proprjetà. Dan fil-waqt illi minn dan l-isħarriġ ħareġ ċar li tħassib l-aktar li qed jiżdied fost l-Għawċin huwa l-iżvilupp u x'se jkun qiegħed isir mill-gżira tagħhom fix-xhur u snin illi ġejjin.